Tim il-ġimgħa li għadda kien wieħed tajjeb għal gżira ta' tliet għoljiet. B'ħafna mir-ristoranti Ewġin kienu mimlija għall-ikliet ta' nofsinhar, partikolarment tal-ħadd. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu spjega l-andament pożittiv f'Għawdex, speċjalment bejn il-ġimgħa 14 ta' Mejju u l-ħadd 16 ta' Mejju. Dan il-numru ta' Maltin inħassu ukoll fl-istabbilimenti tagħna. L-aktar fl-istabbilimenti dawk li joffru il-catering, fosthom ir-restoranti. Akkomodazzjoni wkoll kien hemm numru ta' Maltin li jużaw l-akkomodazzjoni Awċija. Is-Sur Muscat spjega li l-miżuri ta' għajnuna ġew imħabbra matul il-pandemija għenu u taw stimolu l-ekonomija u appella li jibqgħu jiġu osservati l-miżura maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa biex bekk il-pandemija tkompli tiġi mrażna u r-rota tibqa' ddur. Aħna nixtiequ naraw li kulħadd juża kawtela matul dan is-sajf li ġej sabiex dan is-sajf inkunu nistgħu naħdmuh kollu kemm hu. U bil-fatt li kollna numru ta' barranin li jiġu fostna, kif ukoll li kollna il-Maltin li jaqsmu lejn Għawdex nisperaw li dan ikun sajf li jkun il-bidu ta' irkupru sħiħ tal-industrija turistika f'Għawdex. ċifri li kiseb One News juru li bejn il-ġimgħa 14 ta' Mejju u l-ħadd 16 ta' Mejju qasmu l-fligu aktar minn 42,200 persuna bil-vapur tal-Gozo Channel. Il-port ta' ċirkewwa kien l-aktar attiv il-ġimgħa fejn telqu lejn Għawdex aktar minn 8600 persuna, filwaqt kif kien mistenni l-aktar jum bieżer fil-port tal-Imġar kien il-ħadd. Fil-fatt il-ħadd telqu mill-port tal-Imġar ftit inqas minn 11,000 persuna. Fit-tmiem din il-ġimgħa qasmu bejn iż-żewġ gżejjer qrib 18,000 karozza u saru iżjed minn 250 vjaġġ. Dan kollu seħħ wara nhar it-tnejn 10 ta' Mejju pajjiżna għamel pass eqreb lejn normalità u tneħħew ir-restrizzjonijiet tal-ivvjaġġar bejn Malta u Għawdex. Fuq il-vapur tal-Gozo Channel xorta wieħed iżomm ma' ċertu protokolli għat-trażżin tal-imxija.